Qed ikun propost li jkun rivedut il-kurrikulu għall-eżamijiet tal-Medsek li l-istituzzjonijiet edukattivi postsekondarji jirrevedu l-kriterji għad-dħul u li jkun ikkonsidrat li jiċċaqlaq iż-żmien meta jsiru l-eżamijiet tal-A-levels u l-intermediates. Dan f'rapport b'26 proposta li sar minn grupp ta' ħidma magħmul minn esperti u li issa kien ippreżentat lill-Ministru tal-Edukazzjoni. Bil-Ministru jagħmilha ċara li f'dan l-istadju ir-rapport se jmur għal konsultazzjoni. Il-grupp ta' ħidma kellu l-irwol li jidentifika l-isfidi tal-edukazzjoni post-sekondarja, il-ħiliet meħtieġa fid-dinja tal-lum u kif l-istudent f'dan il-livell jista' jkollu esperjenza aħjar u li tħalli iktar frott. Il-President tal-grupp ta' ħidma Alex Grech spjega li r-rapport huwa wieħed pragmatiku u dan għaliex jindirizza kull aspett minn dan il-qasam. Affarijiet li għandhom xaqsmu mal-governanza tas-settur, affarijiet li għandhom xaqsmu mal-kurrikulum, mal-pedagogija, affarijiet li għandhom xaqsmu mal-infrastruttura in terms of training u teacher training li xi ħaġa assolutament essenzjali bħal di. U rapport pragmatiku ħafna. U naħseb għalhekk bdejna ngħidu li mhux rapport akademiku, u rapport li potenzjalment għandu jinqara anke mill-ġenituri. Fost l-isfidi li identifika l-grupp ta' ħidma hemm il-fatt li l-edukazzjoni postsekondarja hija l-aktar fażi kritika għal kull student u li l-livell postsekondarju għandu jkun iżjed sħiħ b'mod li ma jinkorporax biss fih l-aspett akademiku. Fil-waqt li kien innutat li l-kurrikulu jagħti ftit li xejn importanza lil ħiliet tas-seklu 21 jiġifieri il-ħsieb kritiku. Għaldaqstant il-grupp propona fost oħrajn bidla fil-mod li l-istudenti jiġu eżaminati bilan li titjib l-esperjenza edukattiva li jitfassal pjan ta' tranzizzjoni għal meta l-istudenti jgħaddu mis-sekondarja għal post-sekondarja u li tkun iffaċilitata x-xewqa tal-istudenti li minn tagħlim akkademiku jgħaddu għal wieħed vokazzjonali. Alex Grech qal li ħares il-qoddim biex ir-rakkomandazzjonijiet ma jibqgħux fuq il-karta. Dak it-tama tagħna dan ma jibqax dokumenti ġifieri. Ħaġa oħra forsi rridu nsemmu li dan l-intenzjoni li jkun hemm task force li essenzjalment ħajkun l-istess nies li kien hemm madwar ġifieri jew warajna hawnhekk huma. Ġifieri l-intenzjoni li mhux din xi ħaġa li l-gvern irid imexxiha b'xi mod u jekk ma jmexxix il-gvern ma jsir xejn. Anzi, l-intenzjoni li jkunu l-allima nnifishom who are empowered li jieħdu r-rakkomandazzjoni dar-rapport li fasslu huma u jaħdmu flimkien mal-Gvern of the Day ġifieri biex implementaw kemm jista' jkun affarijiet malajr. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li d-dokument jagħti viżjoni ċara ta' fejn irid imur is-settur post-sekondarju f'pajjiżna, però issa wieħed irid jara x'inhuma l-ħsibijiet ta' dawk kollha li jistgħu jkunu milquta minnu biex imbagħad jitwaqqaf grupp ta' azzjoni biex ikunu implementati l-bidliet f'settur li għal snin twal tħalla xi ftit jew wisq imwarrab.